L-ewwel xahar tas-sena kompla fuq ix-xejriet l-isfel fl-għadd ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol. Ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Jannar l-għadd ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'aktar minn 10%. Biex sal-aħħar tax-xahar li għadda kien hemm ftit anqas minn 1800 fuq il-kotba tal-qatt, jiġifieri 204 persuni inqas minn Jannar tal-2018. L-NSO żied jgħid li l-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu fil-kategoriji kollha. L-akbar tnaqqis kien irreġistrat fost il-persuni li kienu ilhom aktar minn sena jfittxu impjieg. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll tnaqqis ta' 68 ruħ fl-għadd ta' persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol biex issa niżlu għal 216. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.